Issa, ma nafx, għamannix break u xek, għanmorru issa mill-ewwel biex nitkellmu ma' Matteus Grasso, li xnafu li għedin tard fil-ħin illum ħafna affarijiet differenti, ma nafx jekk qed isegwina Matteus. Qed isegwikom Matteus. Skużana. Mela nafu li ħallejnik tistenna illum kellna tlifna l-kontroll prattikament. Anzi, thank you, għax il-ħat istatilajt ngħidlek id-dritt. Tajjeb. Dejjem isib il-pożittiv Matteus, rajtu. Jien hu gossi nara għax daħqa kbira fuq wiċċu. Eżatt. Isma' Matteus, meta forsi tkun trid tagħmel differenza, kellna l-istorja ta' Davide issa magħna, pereżempju, li kienet jitkellem anke dwar il-ħajja tiegħu meta kien fi triq ħażina u iddeċieda jew anke li jbiddel prattikament ħajtu. Issa l-istess mod nistgħu nagħmlu anke fis-sens tal-ħajja li ngħixu forsi llum jiena kull ma nsib naqbad u nikol. Imma nista' jew għandi ma rridx naf bit-taħriġ jew bit-training, imma nista' nibdlu. Ekku, ara Fabian fil-fatt kien qed jitkellem Davide kemm hawn tabu anke fuq drogi, forsi fuq sess u affarijiet li huma ħżiena fis-sess, għax naturalment is-sess hija xi ħaġa naturali u xi ħaġa bżonn juża. Imma għandna tabu qisu fuq kollox, fuq l-alkoħol, fuq is-sigaretti, fuq is-sess. Meta niġu biex nitkellmu fuq l-ikel, kważi nitqu f'liema sens. Illi ngħidu aqta x'għamilt illum ħadd 4 pastizzi. Isu anka l-atteġġjament lej ċertu ikel noħduh biċ-ċajt u għaliex leta fis-sens għal ħarex nieħdu kollox bis-serjetà esaġerata. Ir-riskju Fabian normalment ikun hawnhekk. Illi għax inti qisu fis-soċjetà all right li titħanżer, all right illi tifpanga, qabel ma mbagħad verament qisek kważi tnissilħieħ għax timrat, jew pereżempju għax itik alla ħares għal xi heart attack, qabel ma naslu sem, kważi kollox jibqa' jittieħed biċ-ċajt. Kważi llum il-ġurnata, u forsi minn dejjem kienet, imma anke tara x'għadd imlaħħam, tgħid Alla jbierku daqs xfih, ġifieri anke u tgħidha titħaq. Tara persuna li pereżempju għandha l-viċċju ta' drogi. Pereżempju, ikun ma fih xejn, ovvjament mhux ħajdu lili ta' ma Fdewna, waqt li pereżempju ikun xi ħadd li miskina dejjem il-vizzju ta' drogi, isek titħassru jew titkellem ċertu diqa jew ċertu taf kif isu toqgħod lura milli tgħid ċertu affarijiet. Allura qisu nagħtu da sinjal lil moħħna Fabian illi li kellu okej u iwa. Ftit nirrealizzaw illi li kellu x'inhu huwa droga. Huwa droga illi mhijiex illegali, huwa droga li ssiba kullum kien, huwa droga li ssiba kullum kien b'abbundanza. U hija droga li qed tikkawża problemi enormi. Jiġifieri wara s-sigaretti, tajjeb, u anke jidhirli hemm xi vizzju ieħor allura ħel ma ngħid xejn, però jidhirli illi mat-top 3 killer f'pajjiżna stess wieħed minnhom huwa l-obeżità. Jiġifieri mhijiex ċajta. Tajjeb, allura anke Fabian kemmu tajjeb l-assoċjazzjoni mela qabel pereżempju Davide kien qed jgħid illi kien qed jassoċja droga ma' fan. Wasal f'punt illi tant raħ illi krieħ u mar lura illi beda assoċja id-droga ma' xi ħaġa vera negattiva. U l-moħħ dak li għandu Fabian ma xiex jassoċja oġġett jew ma xiex jassoċja esperjenza, inti bażikament ħadd tieħu direzzjoni jew oħra, f'liema sens. Mela jekk jiena ħan assoċja l-exercise ma' fit-trafik ħaneħel biex nasal hemm, araq, m'għandix ħin, allura dak żejjed, eċetera, eċetera, bla ma rrid mhux ħanamlu għax qed nassoċjah man-negattiv. Jekk minnaħa l-oħra nifhem illi vera dak in-negattiv huwa parti minnha, għax xejn illi huwa importanti, xejn huwa kbir, xejn huwa tajjeb ma jiġi mingħajr l-ebda effert, tajjeb. Però jekk minnaħa l-oħra mbagħad nirrealizza illi dak l-araq, dak it-trafik, eċetera, qed iwassalni biex nidher ħafna ħjar. Intawwal mhux biss ħajti però kif ngħix ħajti. Number 2. L-eżempju li jiena qed nagħti anke l-tfal u li ngħixu miegħi għax ngħidwa kif inhi, it-tfal ma jimxux ma li ngħidulhom Fabian jimxu ma li jaraw, speċjalment minna bħala ġenituri illi tant ninfluwenzawhom. Imbagħad għall affarijiet li huma ta' dera. Tajt jiena eżempju ġej is-sajf nista' nilbes imqaċċat iktar għax ħanħossni iktar komdu u komda f'dak li nilbes. Meta ħammur il-baħar, mhux se noqgħod ngħid ara dik xi tħares lejja ara dak xi ħares lejja, imma ħankun konfidenti fija nnifsi. Ħajkolli iktar enerġija matul il-ġurnata. Ħanqum aħjar filgħodu, ħanorqod aħjar bil-lejl. Jekk jiena għandi ħafna stress fuq ix-xogħol, dak l-istress qed imbattlu ta' kuljum, allura jiena qed nerġa' nibda l-ġurnata letteralment from zero, minn stress li jkun f'livelli baxxi. Allura huwa kollox Fabian skont ma xiex nassoċjaw.
Nerġa' nġib l-eżempju ta' Davide. Davide beda jassoċja id-droga ma' ħafna ħsara, mhux biss kif jidher, mhux biss kif iħossu, eċċetera, waqt li min għadu sallum jieħu droga, apparti il naturalment ħajfittex l-għajnuna li hija importanti ħafna, x'imkien f'moħħu bla dubju li għadu jassoċja ma' xi tip ta' pjaċir. U diment li aħna nibqgħu nassoċjaw kemm l-ammont abbundanti ta' ikel junk, kemm in-nuqqas ta' eżerċizzju ma' xi ħaġa ta' pjaċir, għax fini il-moħħ fejn jinta' bla ma jrid ħajdak isma' wara ġurnata xogħol intefa' fuq is-sufan mhux iktar. Plattaġin, erba' birra mhux iktar sempliċi. Ċuċ, ħatoqgħod mur tereq, ħatoqgħod mur tirsisti, strieħ. Għax il-moħħ dejjem ħajfittex ix-xort tereq. Konna nagħlqu Matteus. U hemmhekk mela jekk aħna rridu. Skuża, mhux għax ma rridx nismik tarta, imma konna nagħlqu vera x'edin tard. Grazzi ħafna ħna nitkellmu miegħek fil-ġimgħat li ġejjin anka nkomplu anka dwar dan li konna nitkellmu dal-għodu. Ħammorru waqfa qasira kif niġu lura llum ħanibqgħu ftit żgħira oħra